Raġel ta' nazzjonalità Ġermaniża kien salvat minħal il-mewt grazzi għall-intervent f'waqtu minn membri u volontiera tas-Salib l-Aħmar. L-inċident seħħ ftit qabel it-3 tal-ħadd wara nofsinhar fajn tuffieħa meta r-raġel kien qed jgħum u għal xi raġuni sab ruħu f'diffikultà. Kif tispjega Rita Fenek, volontiera mas-Salib l-Aħmar li spjegat dak kollu li seħħ. Smajna lajjat mill-baħar, għajat tal-għajnuna. Il-lifeguard qabad jom li il-pazjent li kienu tnejn, mara u raġel, pero kien hemm xi bystanders b'tender li irnexxilhom idaħlu l-pazjent il-ġewwa sax-xatt. They handed him over. Kien jidher li kien prattikament bla consciousness, barely, u kienet ukoll jiġi blu, kien ħajqbad jiġi blu. Fisser nuqqas tossiġnu, jiġifieri kien ovvjament kien niżel taħt l-ilma. Fuq ix-xatt, il-membri tas-Salib l-Aħmar taw l-ewwel għajnuna lir-raġel sakemm fortunatament il-pazjent ġie stabilizzat. U fortunatament kien dan l-intervent f'waqtu li żamm lir-raġel f'sensieħ fejn ftit beda jirkupra. Fuq il-post tkellimna wkoll ma' Robert Brinkaw, direttur tal-Malta Red Cross, li spjega kif f'sitwazzjonijiet bħal dawn kull sekonda tista' tagħmel differenza waqt li appella għall-arfin u l-attenzjoni. Sfortunatament mal-baħar hekk huma l-affarijiet. Sfortunatament mal-baħar bej ġurnata pożittiva bħallum għal ġurnata negattiva hija ftit li tagħmel differenza. Hija ftit li tagħmel differenza u ovvjament għalhekk wieħed irid joqgħod attent ħafna, eżempju dak kien barra swimming zone, jiġifieri aħna l-lifeguard seta' faċilment ma kienx qed jarah u l-lifeguard huwa responsabbli minn ġo swimming zone. Huwa responsabbli ta' ġo swimming zone biss. Ġifieri hu anke il-mod kif ħares il-lifeguard huwa attent tal-swimming zone. Issa fortunatament kien daqsxejn il-barra lura ovvjament xorta qabdu u kellu l-għajnuna ta' min kienet igawdu l-ġurnata ovvjament biex salvajna ħaj oħra. Mill-bajja ta' għajn tuffieħa, ir-raġel imbagħad ittella fit-triq bil-vettura tas-Salib l-Aħmar u minn hemmhekk aktar tard ittieħed l-isptar Mater Dei fejn qed News jinsab infurmat li jista' jinsab f'kundizzjoni stabbli. It's either ġiex affarijiet hemm pretty much, or you're able to help or you're not, però s-sekondi jagħmlu differenza ġifieri kif rajna hawnhekk li kieku wkoll ġifieri ma hekk tgħinix kollha flimkien fil-ħin. No second to spare, anki li kien hemm bystanders li jenu biex immedjatament bdew deħlin lura bih. Persuna seta' jispiċċa għar. L-istaġun tal-lifeguards jala il-ħadd u bekk l-għawwiema li jmorru jowmu minn issa il-qudiem huma fżati biex joqogħdu aktar attenti.